l-Evangelius skont San Ġwan. Dakinhar filgħaxija, fl-ewwel jum tal-ġimgħa, meta d-dixxipli kienu flimkien imbeżża mill-lut, bil-bibien magħluqa, ġie Ġesu u qagħad f'nofshom u qalilhom: "Is-sliem għalikom." Kif qal hekk, u rihom idejhu ġembu. Id-dixxipli ferħu meta raw lill-mulej, imma Ġesu tenna jgħidilhom: "Is-sliem għalikom. Kif il-Missier bat lili, hekk jien nibat lilkom." Kif qal hekk, nefaħ fuqhom u qalilhom: "Ħudu l-Ispirtu Santu." Dawk li taħfrulhom dnubietom ikunu maħfura, u dawk li żommuhomlhom ikunu miżmuma. Tumas, wieħed mit-tnax, jgħidulu t-tewmi, ma kienx magħhom meta ġie Ġesu. Għalhekk id-dixxipli l-oħra qalulu: "Rajna l-mulej." Iżda hu qalilhom: "Jekk ma narax f'idejh il-marka tal-imsiemer, u ma nqiegħx sebgħi fuq il-marka tal-imsiemer u wiedi fuq ġenbu, jien ma nemminx." Tmien tiegħim wara, id-dixxipli reġgħu kienu ġewwa, u Tumas magħhom. Il-bibien kienu magħluqa, imma Ġesu daħal, qatt f'nofshom u qalilhom: "Is-sliem għalikom." Imbagħad qal lil Tumas: "Ġib sebek hawn u wara jdejja, u ressa idek u qiegħda fuq ġenbi. Tkunx bniedem bla fidi." Iżda emmen. Wieġeb Tumas u qallu: "Mulej tiegħi u Alla tiegħi." Qallu Ġesu: "Emmin ta' xrajtni." Ħenjin dawk li ma rawx u emnu. Lilek mulej ma jfix klek xejn. Laġġa bla kbira, imqeda mill-edewa, lanqas bibim maluqa mill-ħbieb. Meta trid toħroġ, toħroġ, meta trid titħol, titħol. Bib wieħed ma tistax tiftaħ jekk ma rridx jien mulej. Il-bieb ta' qalbi. Bieb li naf inżommu magħluqa lik, għall-oħrajn, għad-dinja. Bieb li spiss inżomm magħluq imħabba biża, mistħija, suspetti. Mulej, ma naħsibx li tippretendini mbeċilli, ma nimmaġinakx tridni niftaħ bibien li aħjar jibqgħu magħluqa. Imma żgur tridni sogra iżjed, nafda iżjed, inkun iżjed solidali. Żgur trid qalb miftuħ abbera ħalik, imbex qasew għall-proxmu u għad-dinja. Eluq bla sens ma jagħmel ġid lil ħadd. La lili, la lis-soċjetà u lanqas lill-Knisja. Għatini sens ikbar ta' avventura prudenti. Għallimni nistaqsi domandi impenjattivi u nfittex risposti kreattivi. Għallimni nwarrab il-preġudizzi, nisma lil kull minnu sinċir, nassorbi kull ma hu veru. Mulej, jekk illum tistaqsini xi ridek tagħmilli, inwieġbek bla tlaqliq. Li niftaħ il-bibien magħluqa, li narmi kull ma spiċċa żminu, li ndaħħal għandi kull mu sabiħu tajjeb. Id-dinja ma tbeżżakx mulej, int qatt ma talqilha l-bib f'wiċċa. Tħallinix nagħlaqula jien b'kapriċċ, tħallinix ninagħlaq fiċ-ċenaklu għal dejjem. Li battni fl-imkien maħuti fid-dinja kollha.